xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebba il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull fil-ħodu l-aħla l-esir ja mulejja nisikħaj għalix int tal-ħajja s-sid fik is-seta fik il-ħniena int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixxelkom l-għodwa tajba. Illum hija nisja tagħmel it-tifkira ta' qaddisa interessanti ħafna, Santa Elisabetta tal-Ungerija. Ħa nisimgħu ftit fuq ħajjitha. Santa Elisabetta bint ir-re Indrej it-tieni tal-Ungerija twieldet fl-1207. Iżżewġet lill-konti Ludoviku tat-Turinġja u kellha 3 tfal. Għaddiet ħajja xxetika meta Romlot ta' ġida lil foqra u bniet sptar fejn istess kienet iddur bil-morda. Mietet f'Marburg fl-1231. Kienet għandha biss 24 sena meta mietet dil-qaddisa. Iż-żewġet kien għadha żgħira, kellha 3 tfal u kienet diġà mara ta' karità kbira, kienet tuża ħafna l-fondi li kellha biex tibni starijiet. Dak iż-żmien ma kinux jeżistu tal-istarijiet minn kien marejt jew ferowt ma jkollux min idur bih tal-familja miskinu. U kienet tuża l-ġid li kellha bħala reġina ovvjament biex tgħin lill-foqra. Meta miżewġa il-familjari ta' żewġa warbuha għax beżgħu li se tberb ilhom kollox. U hija xorta tbedet mill-post fejn kienet tgħix, reġgħet kellha bniet sala kbira kien ikun dak iż-żmien l-isptar u kienet iddur bil-morda u l-foqra hija stess ta' Ġesuħuti. Hija qaddisa li tallimna il-kobor u żbuħija tal-karità. U x'hekk minn barra li kienet persuna ta' talb kbejjer, id-direttur spiritwali tagħha wara ftit żmien li mietet kiteb ittra lill-Papa ta' dak iż-żmien fejn ifaħħarha ħafna għalkemm kienet mhux biss kontemplattiva, jiġifieri qed titlob ħafna, imma l-karità kbira li kienet tagħmel. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni lill-mara li jgħid li kienet mara famuża ma ħalliex il-fama tagħha titla' rasa imma għarfet taqdi fis-sempliċità u kienet u x'hekk mara ta' karità u mħabba kbira. Nitolbu bl-interċessjoni tagħha biex il-Mulej jibierek il-Knisja tiegħu mhux biss birġiel u nisa qaddisin bħala imma anke bnies magħrufa u x'hekk nies għandhom il-poter forsi f'idejhom però jkunu nies ta' eżempju kbejr ta' kemm sabiħa il-ħajja nisranija li l-Mulej qed isejħilna għalija. Ejjew fi skitt ta' qalbna nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lill-Mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Inti li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna Nazzareno Farrugia. U Alla, inti tajt lil Santa Elisabetta tal-Ungerija il-grazzja li taraf u tweġġaħ lil Kristu fil-foqra. Bit-talb tagħha għamel li nħobbu b'imħabba kbira lil foqra u l-imġarba u naqduhom minn qalbna bla eda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla
u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-erf. Tassew boloħ minn twelidhom dawk kollha li ma għarfux il-Alla u mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Lanqas għarfu minn għamilhom huma u jarawhom bajnejhom. Imbagħad in-nar, ir-riħ, l-arja ħafifa, id-dawra tal-kwiekeb, il-mewġa qawwija, id-dawl tas-sema li jmexxi d-dinja lil dawn ħasbuhom Allat. Jekk ħasbuhom Allat għax taxqu biġmielhom, imisshom jifhmu kemm hu aħjar minnhom is-sied tagħhom. Għax min ħalaqhom hu l-bidu ta' kull ġmiel. Jekk jistaġbu bil-qawwa u l-ħidma tagħhom, imisshom jindunaw minnhom kemm huwa aqwa dak li jagħmilhom. Għax fil-kobor u l-ġmiel tal-ħlejja jinaraf bħal fi xbija dak li jagħmilhom. Imma dawn mhumiex ta' min ilumhom wisq, għandhom mnejn ħarġu mit-triq it-tajba huma u jfittxu l-Alla bix-xewqa li jsibuh. Ifittxu bir-reqqa l-emil tiegħu, iżda tħawdu b'dak li raw fihom daqskemm huma sbieħ. Imma lanqas dawn huma ta' min jgħadirhom. Għax jekk setgħu jarfu daqshekk u jħadmu moħħhom fuq il-ħolqien, kif ma sabux aktar malajr lis-sied tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Is-smawiet ixandru l-glorja ta' Alla. Is-smawiet ixandru l-glorja ta' Alla. Is-smawiet ixandru l-glorja ta' Alla, emej li deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Ixandru l-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jixteret kliemhom. Is-smawiet ixandru l-glorja ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Għawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka, imbagħad ġie d-diluvju u qeridhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot, kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibiju, iħawlu, jibnu, imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla bagħat xita ta' nar u kubrejt mis-sema u qeridhom il-koll. Hekk ikun il-jowm li fih jidher bin il-bniedem. F'dak il-jowm min ikun fuq il-bejt u jkollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx jaħodhom, hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa ikunu jidħnu fl-imkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn Mulej? U weġibhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-Mulej.
bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżis ħut il-kol kemm aħna smajnija l-espressjoni u xek common sense is not so common, is-sens komun mhux daqshekk komuni. L-ewwel qari tal-lum qed jgħidilna xi ħaġa simili ta' kulħadd jaf li mix-xejn ma jiġi xejn. Mix-xejn. Jiġifieri xi ħaġa ridet teżisti sa minn dejjem. Għax kieku tibda sejjer lura u tasal f'mument li ma kien hemm xejn laqqas Alla, mix-xejn ma seta' jiġi xejn. Mhux hekk? Hekk qalilna l-ewwel qari tal-lum. Jekk il-bniedem bl-intelligenza tiegħu jaf li mix-xejn ma jiġi xejn. Allura kif mill-ħolqien ma wasalx jeżisti Alla? Jekk ix-xjenzati jgħidulna li kien hemm l-evoluzzjoni, naċċettaw. Jekk l-xjenzati jgħidulna li tmur lura x'aktarx kien hemm dik li jgħidulha l-Big Bang, naċċettawha. Imma qabel x'kien hemm? Min beda, min ta' dak l-ewwel impuls biex jibda kollox? Jekk tasal f'mument li tgħid ma kien hemm xejn, mix-xejn seta' jiġi, eżis ħuti. Dak qalilna l-ewwel qari. Qed jgħidilna fl-istess ħin lielna li nemmnu ejjew inħarsu lejn id-dinja ta' madwarna, lejn il-kwiekeb, lejn is-sema u ngħidu grazzi lil Alla ta' dal-ħolqien tant sabiħ li tagħna u r-responsabbiltà kbira li għandna li nieħdu ħsiebu eżis ħutieta. Il-bniedem tal-lum tant hu egoist, tant poġġa lilu nnifsu flok Alla li beda jfarrak u jaqret kollox. U dak huwa dnub ta' mimma jieħux ħsieb in-natura minn ħammeġ bla ddoċċ tara toħroġ fil-kampanja kultant. X'qed nagħmlu eżis ħuti, il-ħolqien li tagħna Alla sabiħ qegħdin neqirduh, dak l-istess ħolqien iridu ngħixu fih aħna u rridu jgħixu fih uliedna, kemm hija responsabbiltà kbira li nieħdu ħsiebu l-ħolqien. Ħaniġu għall-Vanġelu imma x'il-Vanġelu tal-lum naqra mhux faċli u x'hekk. X'irid jgħidilna Ġesu? Semmilna lill-ġrajja ta' Noè u ta' Lot. Irid jgħidilna li f'did-dinja il-bniedem jista' jgerfex u jagħmel li jrid imma jiġi mument li jista' jkun Alla mhux jkun Alla rrieda rridu nagħtu kont lil Alla ta' għemielna. Kemm hu jiblaħ il-bniedem li jinsa dejn, eżis ħuti. U x'hekk kienu jieklu, jixorbu, jiżewġu, imma f'daqqa waħda ġiet dilluvju. Issa aħna mhux għad-dilluvju qegħdin ngħidu li u x'hekk il-mulej jista' jsejħilna x'imma ma nafux. U l-mulej jista' jerġa' jiġi fl-aħħar ta' żmien x'imma ma nafux. Allura rridu nkunu mħejjija, rridu nkunu lesti. Hekk qed tinsisti l-kelma tal-Alla. U f'dak iż-jum u x'hekk interessanti dil-parti tan-nofs tal-Evanġelju, vers 31 ta' kapitlu 17 ta' San Luqa, u x'hekk. Jekk tkun fuq il-bejt tinżilx isfel, x'aktarx l-insara kienu mdawlejn minn dan u x'hekk għal dak li ġara fis-sena 70 meta ġew ir-Rumani u x'hekk tant il-ħerba u l-qerda fuq Ġerusalemm u l-bliet tagħha kienet kbira li bdew jaraw fija il-previżjoni ħanejdu hekk u x'hekk l-image l-immaġni tal-aħħar taż-żmien, il-qerda ta' Ġerusalemm fis-sena 70. Min ikun fuq il-bejt ma jidħol ġewwa ma jfittex jaħrab kemm jista' jkun malajr. Bat tiġi dik il-sentenza ngħidula kij u x'hekk iċ-ċavetta li tenna min ifittex li jsajva ħajtu jitlifha, iżda min jitlef ħajtu jisalvaha. U x'hekk min jitlifha jisalvaha. X'ifisser? Jekk inkunu egoisti, eżis ħuti, jekk naħsbu biss fl-interessi tagħna, jekk irrid jien li ma jmurx jonqosni xi ħaġa u geddes lem li ma jmurx jonqosni xi ħaġa, nispiċċaw nitilfu kollox, nitilfu s-sens tal-ħajja. Min ma jħobbx, min ħobbx tfisser li tagħti ħajtek, dak ifisser li tħobb li tagħti lilek innifsek li ma tkunx egoist, ma tpoddix l-interessi tiegħek u x'hekk u l-egoizmu tiegħek qabel l-ħtiġijiet ta' ħaddieħor, taħseb fl-oħrajn, taħseb fik innifsek u ma tinsiex lil ħaddieħor. Min jagħti ħajtu isalva. Imbagħad il-parti tal-aħħar tal-Vanġelu ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Jista' jfisser diversi affarijiet il-mulej, jista' jfisser mewt Alla-rrieda, u x'hekk. Żewġ nisa jkunu jidħlu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħallas. Tista' tfisser mewt Alla-rrieda. U tista' tfisser li persuna tkun ippreparata u oħra ma tkunx.
Nistgħu nkunu flimkien taħt l-istess dar, ngħixu flimkien tista' tkun koppja u l-mara tkun mara ta' fidi li titħejja għal jum il-miġja ta' Ġesu u r-raġel ma jkunx. Ħadd ma jista' eżis ħuti jgħix il-fidi tiegħek għalik, ta' jista' jitlob għalik, imma mhux jitlob minn flokok, jitlob għalik biex tara fil-verità u tgħix il-fidi tiegħek bil-verità int. Ħadd ma jista' jgħix il-fidi tiegħek għalik, hekk tfisser din imbagħad fl-aħħar fejn mulej. U Ġesu jgħidilna dik is-sentenza qawwija fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isqra li jinġabru, mena fejn tinġabar il-ġemgħa, fejn tmur il-folla mhux bil-forsi ikun post sabiħ ta' kif l-isqra jinġabru fuq ġisem mejjed jinten. U x'hekk xi drabi kultant il-folla tiġri wara l-bluwa, il-folla tiġri wara dak li taqtol lid-dinja, wara dak li fajnejn Alla ma jfisser xejn. Noqogħdu ħafna attenti eżis ħuti, għax mhux hemm fejn tmur il-folla ifisser li hemm it-tajjeb, għax mhux hemm fejn tmur il-folla ifisser li hemm Alla, għax mhux hemm fejn tmur il-folla eżis ħuti jfisser li hemm dak li jrid Alla. Hija għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej Tallu biex jagħtina l-grazzja li nkunu nsara veri bħal mamlet Santa Elisabetta tal-Ungerija li ma fitxetx l-unuri tad-dinja, ma fitxet li toġob il-mulej. U meta fl-aħħar ta' ħajjita, għall-aħħar ta' ħajjita twarbet mid-dinja, telqet mill-post fejn kienet magħrufa għax kienet reġina marret Marburg fejn ma kien jafa ħadd biex isservi fl-imħabba u fis-sempliċità. Bek saret qaddisa u xekk u l-messaġġ tagħha llum daqshekk żmien wara mewta 800 sena wara mewta għadu jinstema' qawwi mal-erba' tirjieħat tad-dinja. Umu bil-wieqfa jogħġobkom. Aħna u nagħtu ġieħ illum lil Santa Elisabetta tal-Ungerija li mħabba kbira li kellha l-fqar nitolbu l-Alla biex fina wkoll inissel l-ispirtu ta' San Franġisk tas-Sisi li fuq il-passi tiegħu għażlet li timxi Santa Elisabetta bħala terzjarja Franġiskana. Għamel mulej li l-insara kollha ikunu tassew fqar fl-ispirtu biex bl-imġieba kollha tagħhom jagħtu xhieda quddiem id-dinja tal-għana tas-sema li jibqa' għal dejjem nitolbu. Għati il-grazzji tiegħek lill-insara kollha biex mimlijin bl-ispirtu ta' San Franġisk fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta ixerdu madwarhom il-fwieħa ħelwa ta' Kristu nitolbu. Xerret il-ħnina tiegħek fuq il-qaddej tiegħek ħuna Nazzarenu u ħutna il-mejtin kollha u ġborhom ma' dawk kollha li ġa qegħdin jisru fi Kristu nitolbu. Għallimna nuru imħabba lejn il-foqra u l-imsejknejn u l-morda kollha kif għalmitna Santa Elisabetta ħalli jkollna l-barka tiegħek u niksbu lena ta' dejjem nitolbu. Sawwab il-barka tiegħek fuqna l-koll li kull jum ninġabru hawn nagħtuk il-qima tagħna biex ngħixu dejjem fi spiritu ta' faqar u ta' mħabba għal kulħadd nitolbu. Fidejn l-om tagħna ta' pinu nafdaw it-talba ħerqana tagħna lil mulej biex ibatilna x-xita eżis ħuti ta' nitolbuh kuljum hekk anke x'in tkunu tgħidu r-rużarju. Nitolbu għax-xita li tant neħtieġuha u tant tidher hija nieqsa s-sena. Hekk nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja biex il-bnedmin jifhmu li fil-paċi, fil-gwerer u fil-vjolenza u fl-inġustizzji u fl-ego tagħna ma nsibux il-paċi. Fl-egoizmu tagħna ma nsibux il-paċi eżis ħuti. Hija fl-imħabba, fil-rispett, fil-modrija, fl-umiltà, fl-għajnuna li xulxin li nsibu l-vera paċi eżis ħuti. Nitolbu ilu bil-qalb il-mulej dil-ħaġa u nselmu koll il-ħutna li jsegwu dil-qudiesa permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, u speċjali niftakru fikom eżis ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li tieħdu ħsieb persuni vulnerabbli fil-missjoni tagħkom biex il-mulejjenkom taraw il-Ġesu fl-eżies li tieħdu ħsiebhom. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħutu, dawk li għaddejjin ħutna li għaddejjin mhix mument mudlam tal-ħajja, anke jekk ma jifilħux jitolbu bħalissa. Il-mulej jinsab qrib tagħkom u Mna Marija tieħu ħsiebkom. Ejjew fiskiet li l-mulej nofrulu t-talba personali tagħna.
Mulej Alla li tista' kollox. Sant Eliżabetta mhux biss rabbiet lill-ulieda fil-biża' ta' Alla, ma wara l-mewt ta' żewġha ridet tgħix fil-faqar u tgħaddi l-bqija ta' ħajjitha iddur bil-morda. Għamel li aħna wkoll nagħlmu minnha u b'imħabba qaddisa ngħinu minn qalbna lil dawk kollha li jfittxu l-għajnuna minn għandna u dawk kollha li jeħtieġuha bi Kristu Siedna. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana, Mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel jaħneq li qegħdin infakru l-opera ta' mħabba bla qies ta' ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Sant Eliżabetta tal-Ungerija bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom, narfew qlubna l-fuq, niżżoħħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisejn fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Intallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrejn minn sħabe kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli mal-ġemma tal-kotrana tal-qaddisejn fis-sema intennu l-innu tat-tifħejr tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int, Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej jinħabbru l-mewt tiegħek, Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Nazzareno Farrugia. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Elisabetta tal-Ungerija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut in-nisrani li ma jarafx il-quddiesa u t-talb iwassluh għal karità għall-imħabba tal-oħrajn huwa nisrani tal-qoxra ta' barra biss eżis ħutita, għax dawk jridu jkunu marbutin flimkien. Ejja waqt li ngħidu t-talba tal-missierna nitolbuh il-missier jenna ħalli ta' bilħaq ngħixu ta' aħwa. Għax dak huwa u x'hekk fuq hekk għad jiġġudikana l-mulej. Ngħidu bil-qalb flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla. Li Ġesu Kristu nitolbu ma tkunx ta' kundanna tiegħi, iżda għal ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqam ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni ħajja ta' dejjem.
Eżis ħut illum il-ġimgħa nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab kif żgur kienu jagħmlu l-qaddisejn kollha u kien l-ispirazzjoni tagħhom u nsellmulu bil-qalb nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu tmajtna mulej bl-ikel li fih kull għaxqa is-sagrament tas-salvazzjoni tagħna, fiċ-ċokun tagħna nitolbu lit-tieba tiegħek biex insiru nixbħu lil Santa Eliżabetta tal-Ungerija fl-imħabba tagħha ħa nissieħbu magħha fil-glorja bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.